Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm se jtwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Taiga, Valio, Lo Naturelle, All-Italia, Strand Palace Agency Limited, Miracle Foods, Interspa Supermarket u Denby by Gregand Elul. Kif aħna ħabib kulħadd tajjeb, jiena hawnhekk diġà bdejt nipprepara r-riċetti tal-lum, nispera li kulħadd jinsab tajjeb u jiena hawnhekk les b'żewġ riċetti Asjatiċi, Asian food għalikom illum. Żewġ riċetti li huma l-favoriti tiegħi, huma sempliċi u għandhom tomid vera tajbin. L-ewwel waħda se nkunu qegħdin nagħmlu honey and black pepper beef stir fry bil-cashew nuts u l-broccoli u għandu salsa verament tajba, naqra ħelwa bil-cashew nuts, l-asel, il-black pepper, mhux għax taħraq imma għandha tuqmiet tajbin. U l-ewwel riċett li se nibda fil-fatt hija bang bang chicken. Għandna l-biċċiet tat-tiġiġ se nitfgħuhom ġol corn flour u nibdew naqluhom. Once li ħadu naqra kulur immorru ġol forn u nkomplu nagħmlu it-salsa bil-hoisin sauce, brown sugar, cinnamon, sesame seeds u ħafna iktar tomid. Insomma, jien ħanibda, mela biex nibdew, rajtuni nħabbad bajda. Jien hawnhekk għandi bajda u għandi żewġ diri tiġiġ imqattajn biċċiet mhux ħażin, naqra medium sized chunks. Dawn tfajtilhom naqra bżar u milħ u dawn sejrin hawnhekk biex niksuhom bil-bajt. Hawnhekk għandi borma bil-vegetable oil qed jisħon. Issa li rridu nagħmlu hekk ara. Ħanaqbad il-corn flour, għandi bżonn jissu 4 mgħaref. Tagħmlu xpali. Ħajja. Naħar iktar bżar u milħ. U sempliċi, kull ma rridu nagħmlu ħawdu di taħlita. Għanabdu t-tiġiġ, di huwa miksi bil-bajt, u nitfgħuh hawnhekk ġo din it-taħlita. Okay? Sa nagħmel hekk ara. U niksuh hawnhekk bil-corn flour. U naqbduhom u nitfgħuhom hawn. Iżda dawk li se nagħmlu kif għatilkom fil-bidu, dawn immorru ġol deep fryer, ġol żejt, u ħantuhom ftit kulur. Ħanaraw hekk iż-żejt huwiex lest, nippruvaw waħda. Huwa tajjeb, mela ħanagħmlu hekk ara hawnhekk għandi dish lest. Kif għatilkom ftit kulur, mhux nsajruhom hawnhekk, għax se nkomplu nsajruhom ġol forn. Mela jisiru hawnhekk bħala coating biex jiġu naqra golden brown. Nħalluha ftit. Mela ħankompli hawnhekk, mela dawn jerġa' jmorru hawnhekk ġol corn flour. Issa, once li dawn tfajnihom ġo żejt u ħadu dik in-naqra kulur, dawn se nkomplu nsajruhom ġol forn kif għattilkom u ħanagħmlu salsa għalihom. Naħseb din hija lesta. Sempliċi. Dik hija l-idea, ovvjament dik tmur fuq il-kitchen paper ħalli tqattar nara miż-żejt li hemm fuqha. Imorru ġol forn 6 minutes, 7 minutes, mhumiex kbar, mhux sajdumu, u dawk imbagħad nagħmluhom it-salsa minn hawn ftit minuti oħra. Jien hawnhekk se nkompli nagħmel it-tiġiġ hawnhekk ġol corn flour. Issa sempliċi minflok nagħmlu panura normali. Hawnhekk bil-corn flour li qed jiġri press li hemm il-bajt fuq it-tiġiġ qed jimmalguma hawnhekk mal-corn flour u once li dawn jiġu ġo żejt qishom qegħdin jagħmlu panuru huma stess. Jien hawnhekk se nkompli li se nagħmel once li nestin dawn ħanitfa' ftit iktar fiż-żejt u nibda naqlihom. Ħalli nistgħu nkomplu
ir-riċetti tal-lum mela. Sempliċi, xi 4 marif corn flour u bżar u milħ. Kenna bajda, kenna żewġ żdieri tiġiġ u hawnhekk qegħdin nitfgħuhom ġo żejt. Ħanibda naqli jien. Mela. Nerġa' nfakkarkom mhux qegħdin insajruhom hawnhekk, ġast qegħdin intuhom ftit coating biex tingħalaq dik it-tip ta' panura. Minn hawnhekk fuq dak id-dish ġol forn, inneħilhom dik il-kitchen towel u dawn imorru ġol forn għal xi 5-6 minuti. Hawnhekk ħankompli naqli jien u mbagħad niġu lura biex nagħmlu t-salsa. Mela dawk il-biċċiet ta' diġiġ marru ġol forn kif għatilkom għandhom bżonn xi 5 minuti ħin ta' tisjir fil-forn peress li huma biċċiet żgħar tas-sider ma tantx sajduhom biex isiru. Importanti li jsiru sew qabel nagħmlu l-proċess li jmiss li għad salsa. Li se nagħmel sakemm dawk isiru mhux se nagħmel it-salsa li ma ħanibda t-tieni riċetta li hija il-honey and black pepper beef bil-broccoli kif ukoll bil-cashew nuts. Issa li rrid nagħmel hawnhekk għandi bżonn ftit basmati rice biex inservu ma' dik ir-riċetta. Hawnhekk għandi borma bil-misħun jali u ħanżidu hawnhekk il-ross basmati. Tistgħu tużaw jasmine, basmati li tridu intkom. U dak se nħalli isir hemmhekk bil-mod. Mela biex nagħmlu il-marinate għal beef għandna bżonn dawn ingredienti. Hawnhekk jien għandi knuckle il-slices tal-laħam tal-freezer. Issa tib żgħir hekk ma xtrajtux imqattal inħobb inqattaw is-size li rrid jien meta nixtruhom slices, hekk ikunu friżati meta niġu biex inqattawhom tkun aħjar. Ma toqgħodx tiċċaqlaq il-laħam pressi tkun irqija, friżati u taqta'hom bis-sikkina u mbagħad tħallhom jiddifrustjaw u tista' tqatta'hom is-sizes faċli kif tridu intkom. Mela ma dan laħam jien għandi xi 500 gramma hawnhekk, riċetta tgħid xi 400 gramma, ħanżidu dawn ingredienti. Għandna bżonn ftit garlic u ftit ginger paste. Tnejn garlic u naqra ginger. Okay. Għandna bżonn 3 maref soy sauce. 1, 2, 3. U għandna bżonn 3 maref oyster sauce. Għadu ġdid dan ħaniftuħ. Mela. Kunu siġillati u jkunu diffiċli imma ftaħnieħ. Mela 3 maref oyster sauce. Oyster sauce huwa ferm iktar maqut. Mela 1. 2. Ħanitfa' naqra iktar da. 3. Hekk dak huwa l-oyster sauce. Ħanżidu 3 maref għasel. Mela melħ mhux se nżidu għax għandna il-melħ minn ġo soy sauce. Mhux se nitfgħu bżar għax il-bżar sejjer issa għandi marfa crushed black peppercorns. Issa pressa din tgħidu imma min jaf kemm ġej jaħraq dak le mhuwiex ġej jaħraq. Issa idealment dit taħlita inħalluha timmarina għal xi sija minn l-inqas. Ħalli dawk it-tomit jagħmlu infusion vera tajjeb. Illum m'għandix dak iċ-ċans, sfortunatament, so li rridu nagħmlu huwa dan. Hawnhekk ħansaħħan dat-taġen għandi wok u li rridu nagħmlu biss insajru dal-laħam għal minuta jew 2 ġast biex jieħu naqra kulur. Ħanżidu naqra żejt. Nistgħu nużaw vegetables, sesame li rridu aħna. It-taġin importanti li jkun sun u kull ma sa nagħmel ħanaqbad naqra stir fry imma l-laħam. Iżda dak il-laħam f'żewġ minuti, 3 minuti jisir, anki peress li huwa żgħir u irqiq. So jien santih xi minuta ġo t-taġin, minuta jew 2. Ħanġib bowl oħra, mhux ħansajru kollu f'daqqa, ħansajru f'batches differenti. U mbagħad li sa nagħmel ħanneħħih minn ġo t-taġin u nibda nsajr il-basal u l-broccoli biex nibdew il-komplement ta' stir fry. Mela aħna għandna bżonn dawn hawnhekk.
Kif għatilkom, ħanibda nsajjar hawnhekk il-beef u importanti li it-taġen ikun sħun. Mal ħanamlu hekk, ħanabdu ftit minn dal-laħam u nsajruh. Ftit mhux ħafna, ħandowru hawnhekk ġo taġen, ħanġib bowl oħra, ħalli once li dak sar għal-minuta, nitfaw il-laħam hawnhekk u nibdaw nsajru l-komplement. Sa nagħmlu jisu xi 3 batches, 3 darbiet. Ħanagħmel dal-proċess u mbagħad l-istess taġen ħanibda naqli l-basla u l-broccoli u nagħmlu naqra stir fry. Mela kif għatilkom malaj, il-beef sajjarnieh minuta jew 2 ġo taġen, neħħejnieh u bdejt insajr il-basal u l-broccoli. Hawnhekk għandna l-basal u l-broccoli. Ħallejthom ħajjin ovvjament, m'hemmx għalfejn insajruhom ħafna. Issa, sempliċi, ħanabdu din it-taħlita u nerġgħu nitfawha hawnhekk. Għax issa jibda l-beef stir fry. Issa, dak daħal hemmhekk, bħalissa m'hemmx biżżejjed juices. So li sa nagħmlu huwa sempliċi. Jien hawnhekk għandi naqra beef stock, ħanitfa' naqra mill-beef stock hekk biex nagħmlu iktar juices, ħanħallih jisħon sew. U issa biex inkomplu għandi marfa corn flour u dak sajjejn biex naqdu kollox u naqdu dik it-salsa. Inħawduh sew. Dak diġà beda jaqgħad. U dak. U għales biex nispiċċaw, nitfaw il-cashew nuts, ħallu ftit għal-garnish, ftit spring onions, scallions u dak u għales. Fil-verita, dan sa neħħieħ minn fuq in-nar. Tajjeb, qegħdin narawh broccoli and beef stir fry. Wieħed lest. Issa, ħankomplu il-bang bang chicken, għax il-bang bang chicken għadna ma għamilniex it-salsa. Issa biex nagħmlu t-salsa l-bang bang chicken għandna bżonn naqra iktar garlic, minced garlic, jisu kuċċarina. Tajjeb. Ħanżidu wkoll żewġ imaref soy sauce. Għandna bżonn 3 imaref ħojsin. Żewġ kuċċarini brown sugar. Ħankunu qegħdin nagħmlu like a syrupy sauce. Għandi wkoll chili flakes. Hawnhekk għandi ftit chicken stock u għandi naqra corn flour. Sela sa nagħmel huwa dan. Ħalli għamilna ġo riċetta l-oħra. Ħannaqbad marfa u nħawwat naqra mit-chicken stock hawnhekk mal-corn flour. Sa nħalluh naqra fil-ġemb dak. Ħansajru hawnhekk din it-taħlita. Ħanżidula naqra minn dak chicken stock. Niridu nagħmlu naqra salsa għax istener nagħmlu wkoll. Nitfgħu dak il-corn flour. Once li kollox jinħal palissa qed inħawwat il-corn il-zokkor mal-qiegħ tat-taġen biex jibda jinħal. Naqbdu il-corn flour, ħanagħmel nofsu l-ewwel. U l-idea huwa li nagħmlu tip ta' glaze. Forsi jedin taraw hawnhekk ara. Għamilna glaze. Tara? Issa. Kien naqra chicken stock nerġa' nitfaħħa. Neħu minn fuq in-nar. U lesti. Kol ma rridu nagħmlu qabel inservu, jien isajb mill-riklami u nibda nservi. Nabdu dit tiġieġa, nitfgħuha ma' dik it-taħlita u wara kemm tiġi sabiħa bħala kull ħanagħmel waħda li tarawha il-kulur li tieħu. Għala xi ġimiel. Dik l-idea. Mela ħanelek sa nagħmel
Nerġa' ngħidilkom fuq ir-riċetti mela l-bang bang chicken. L-ewwel għamilna t-tiġiġ ġol bajd u mbagħad il-corn flour. Uqlejniha. U mbagħad tfajniha ġol form biex insajru t-tiġiġ. Ħaġa 5 minuti. Għandna kif għamilna t-salsa. It-salsa kienet minced garlic, kellna soy sauce, kellna l-brown sugar, zokkor ismar, il-chili flakes, x'kellna iktar. Naqra chicken stock u kellna wkoll il-chicken stock u l-corn flour u għamilna dik it-tip ta' salsa issa. Importanti nżaw il-chicken stock ukoll għax għandna bżonn naqra iktar mera. Dak imbagħad se nitfgħu flimkien spring onions sliceati, sesame seeds u nservuh. Ir-rostu għal-est li għamilna iktar kmieni u għandi hawnhekk il-honey and black pepper broccoli and cashew nut beef stir fry hawnhekk. Dak huwa lest ukoll ara xi ġmiel yummy. Ħanilek se nagħmel nifqu għal ftit minuti ta' pubbliċità, tiġu lura u naraw il-festa ta' Chinese food li sajjarna l-lum. Hawnhekk biex inlestu iż-żewġ platti tal-lum palissa qegħdin taraw dak il-beef stir fry bl-asel u l-black pepper il-bżar iswed, kellna wkoll il-broccoli u l-cashew nuts, għamli dak il-beef stir fry bħala marinate u mbagħad lejna ftit il-beef għal minuta jew tnejn, neħħejnieh u komplejna bil-beef stock naqra corn flour, kellna l-basal u kellna l-broccoli. Hawnhekk qegħdin inservu ftit ross plain fil-ġemp għamilt naqra sesame oil u naqra scallions, spring onion ukoll ma dak ir-ross. It-tieni riċetta hawnhekk il-bang bang chicken u wara kemm hu sabiħ il-bang bang chicken jien ħanollilkom waħda biex tarawha. Mela, dan huwa l-bang bang chicken. Għamilna wkoll dak il-glaze, mela l-ewwel bdejna bil-corn flour u l-bajt fuq il-biċċiet tat-tiġiġ. Mbagħad li għamilna dak il-glaze b'dawk it-tomit vera tajbin naqra brown sugar, kellna wkoll il-chicken stock, il-corn flour, somma dawk it-tomit u mbagħad ħallatna kollu flimkien biex fuq dak it-tiġiġ ikollok dik il-glaze biċ-chili u dawk it-tomit. Spiċċajna hekk bis-sesame seeds kif ukoll il-spring onions u għandna żewġ platti lesti għal ikel. Nisper li ħadtu pjaċir u nerġgħu nintgħu il-ġimgħa dejla għall-programm ieħor. Ciao. Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Taiga, Valio, Lo Naturelle, All-Italia, Strand Palace Agency Limited, Miracle Foods, Interspa Supermarket u Denby by Greg and Elul.